l-idea li nużaw iċ-ċivil bħala xi xorta ta' ATM fejn jien għandik għandna ġob u inti tini l-vot. Biex dawn nies li qed indaħlu jaħdmu maċ-ċivil, pereżempju, naf li naqa' digressjoni, ma ħajkollha long term effect u għax da timpjegaha xi għandna 20-30 sena. Eżatt, issa jiena li l-gvern ħaddem in-nies m'għandekx problema. Xejn kontra bi prinċipju, jiena kieku il-gvern qed jespandi s-servizzi, qed jespandi dak li qed jagħmel u qed iħaddem in-nies għax għandu bżonn iktar nies jagħtu s-servizzi, bżonn iktar nies jagħmlu affarijiet by all means tajjeb, m'għandix il-problemi għax ngħidu l-gvern kbir wis għax iħaddem wis nies għalli iħaddem il-ħafna nies, jista' jħaddem il-maġġoranza, m'għandix ix jubiha. Sekemm dan qed jirrifletti verament li l-gvern qed jespandi dak li huma s-servizzi, produzzjoni, bini ta' infrastruttura, eżempju, affarijiet hekk. Imma jekk int sempliċement qed jintużaw ħafna drabi, mhux dejjem, imma ħafna drabi rajnija b'mod oxxen u b'mod bla mistħija ovvju, sempliċement din hija mod kif inżommu relazzjonijiet klientelistiċi u kif inżommu il-poter allura, mbagħad dik tiġi. Jiena għastant nagħti it-tort mhuwiex in-nies li jaċċettaw il-ġob ta' mal-gvern, ġifieri, it-tort huwa tas-sistema li tagħmilhom dipendenti b'dan il-mod ħaret ħantik il-ġob mal-gvern imma mbagħad ħafna drabi daw in-nies li jiġri għax minti billi jkoll x'jiġri wkoll għax issa minti billi jkollok xogħol u tħossok li f'xogħolok mhux qed tagħmel xi ħaġa interessanti ma tħux gost laqas, ġifieri. Ġifieri mhux bil-forsi s-sitwazzjoni għalihom hija ideali. Mbagħad qed nitkellem dwar ċertu nies, ġifieri li għandi s-simpatija magħhom ukoll għax ġifieri xorta pagi pjuttost baxxi jkollhom mhux naf jien u ħarrabi jagħmlu xogħol li xorta ma joġobhomx daqshekk. U mbagħad hemm kategorija ta' nies oħra li sabu postijiet ma' entitajiet tal-gvern u jitħallsu ġifieri l-mijiet ta' eluf. Dawk huma annimali ieħor, ġifieri dawk huma parti mix-xibkanzi li jitkellem dwarha. Ta' poter li qiegħed hemmhekk. L-ewwel sħat, li speċa aħna m'aħniex nkunu rrabjati għal dawn in-nies aċċettaw ix-xogħol u naqbel miegħek. U fil-fatt di tfakkarni biex imur lura tal-iżvilupp. Sejt il-Ministru kien imma nismaħħa minn nies vari fejn jgħidu speċa isma' da kulħadd kontra l-iżvilupp sakemm ikollu plott tiegħu. Imma dak mhux il-fucking punt, man. Qed ngħid biex ta' li l-bniedem bħala individwu jekk ħadd tieħu opportunità se joħodha. U ħafna drabi ħajġi jitnejjek mill-bqija tas-soċjetà iva. Imma inti xogħolok huwa li toħloq policies li rrejba intrinsika fil-bniedem b'xi mod għandna timmitiga ftit. Mela, tlaqna?